U l-Joseph qas traditur mhux kelma sabiħa, ma taf x'ngħidlu jien miskin għax kellu opportunità. Jagħmel tanġit u bidel dik opportunità f'opportunità biex għamel ħafna deni. Meta sa ta' ġab Malta għawda ġenna tal-art. Allura ngħidu miskin għax nitħassru. Nitħassru. X'taħseb li qed jaħseb illum il-ġurnata Joseph Muscat? Jiddispjaċih li taħseb li ma semax minnek? Mhux minnina minn xej. Messu analizza u anticipa x'kien se jkun ir-riżultat. Ta' ħanċedi naqra law, ħanċedi naqra lem, ħanħallil dak, ħanagħmel dawn, ħana messu anticipa, difi jien minn xej. Jiena kont ngħidlu bħala ħabib aktar apparti milli bħala l-kap. Nagħlu dina mhux hekk, ma nammenx li għandek dawn. Dina għandna mmorru law. Għax naħseb jiena r-riżultat ikun aħjar għandek is-saħħa warajk imxi ftit intħallix minn jiġbidlek l-ispaga b'saħħtek biżejjed. Ġo bejnu bejn ruħu jaf mirridlu l-ġid u minn kien lejali u minn kien zlejali. Għax minn ċabċablu meta kien qed jagħmel ħażin, dak ma kienx lejali lejh ta'. Dak kien zlejali. Tifhimni dak xtaqlu d-deni għax kieku Joseph għadu Prim Ministru sallu u Malta. Heh, kien jirnexxu li jagħmel it-tibdiliet li aħna konna wiedna li ħanagħmlu fl-2013. U s-siktarhom. X'taħseb li huwa l-futur ta' Joseph Muscat? Jalla l-bambin jagħtih dak li tixtieq qalbu lilu l-familja tiegħek. Daqshekk. Jina, jalla jkollhom il-paċi f'ħajjithom huma u dawk iż-żewġ tfal sbieħ li għandhom, God bless them. Jien ġid biss, xorta ġid biss nixtieqlhom il-Joseph u l-oħrajn kollha. Imma ddispjaċi li l-pajjiż li ħanħalli li tfal ta' tfal tiegħi u tfal in-nies li qed jisimgħuna ħajħallu tfal ta' tfal tagħhom huwa pajjiż ħafna ħafna qar minn dak li stajna ħloqna kieku Joseph Muscat baqa' lejali li l-poplu Malti għawġi. Mela, tlaqna.